l-isfida li qed tiffaċċja Malta bl-immigrazzjoni irregolari u kif il-Gvern Malti qiegħed jiġġieled din il-problema mal-Libja kif ukoll il-problemi fis-Sirja li qed iwasslu biex iktar nies qed jaħarbu minn dan il-pajjiż kienu fost it-temi diskussi waqt laqgħa li l-Prim Ministru Joseph Muscat kellu mas-Segretarju Ġenerali tal-Ġnus Magħquda Ban Ki-moon fi New York. Akkumpanjat mill-Ministru għall-Affarijiet Barranin George Vella, l-Prim Ministru fisser kif il-pis tal-immigrazzjoni irregolari fuq pajjiżna huwa qawwi ħafna. Saħaq li l-status quo mhijiex għażla aċċettabbli u għalhekk Malta qed tinsisti ma' sħab tagħha fl-Unjoni Ewropea għal soluzzjoni ġusta u konkreta. Il-Prim Ministru Joseph Muscat semma fatturi li jridu jiġu indirizzati fost oħrajn is-sem tas-Somalja u l-frontieri tal-Libja. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Ġenerali tal-Ġnus Magħquda Ban Ki-moon qal li jista' jifhem il-problema ta' Malta bħala l-ewwel pajjiżi li spiss isibu l-immigranti li jitilqu mill-Afrika ta' fuq. Ban Ki-moon qal li l-Ġnus Magħquda tapprezza r-rwol li trab Malta f'din l-isfida li qed tiffaċċja. Is-Segretarju Ġenerali tal-Ġnus Magħquda tkellem ukoll dwar is-sitwazzjoni umanitarja fis-Sirja u qal li hemm bżonn ta' soluzzjoni politika bilan illi l-affarijiet ma jkomplux sejrin għall-agħar. Il-Prim Ministru Joseph Muscat esprima l-qbil tiegħu mal-viżjoni tal-Ġnus Magħquda favur deċiżjoni politika u mhux militari. Intant waqt laqgħa mal-Ministru Russu għall-Affarijiet Barranin Sergej Lavrov, il-Prim Ministru ddiskuta ir-ratifika tal-ftehim dwar it-tneħħija tat-tassazzjoni doppja, il-ġlieda konġunta kontra il-kriminalità organizzata u qbil bilaterali dwar l-adozzjonijiet. F'din il-laqgħa l-Prim Ministru Joseph Muscat spjega li huwa l-ħsieb ta' Malta li mill-iktar fis possibbli tiżviluppa rabta iktar b'saħħitha mar-Russja biex flimkien jaħdmu għal aktar ħolqien tax-xogħol. Min-naħa tiegħu Sergej Lavrov ippropona li jibdew isiru laqgħat bilaterali b'mod regolari mhux biss fl-ambaxxati rispettivi iżda anke fil-Ġnus Magħquda u fi Brussell. Intant fuq stedina tal-Prim Ministru Joseph Muscat, il-Ministru Russu għall-Affarijiet Barranin qal li rappreżentant tal-Gvern Russu se jkun qed iżur Malta fi żmien illi ġej bħala l-ewwel okkażjoni biex ir-relazzjonijiet bejn iż-żewġ pajjiżi jingħataw spinta l qudiem. La oħra li l-Prim Ministru Joseph Muscat kellu fi New York kienet dik mal-Gulf Cooperation Council. Fija l-Prim Ministru semma li apparti l-ħidma mal-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea wasal issa żmien li Malta ssaħħaħ ir-rabtiet tagħha mal-pajjiż ġirien Mediterranji. Din il-kooperazzjoni se tiffoka b'mod partikolari fis-settur tal-enerġija. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Ġenerali tal-Gulf Cooperation Council Abdul Latif bin Rashid Al Zayani qal li r-reġjun tal-Mediterran isir aktar b'saħħtu jekk tissaħħaħ ir-relazzjoni bejn il-membri tal-Kunsill u l-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea. Al Zayani qal li Malta tista' tgħin biex ikun faċilitat dan it-tip ta' negozju.